Is-sena 2017 ra tilbidu ta' proġett ta' konservazzjoni interessanti ħafna li kien ilu fil-ħsieb tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti, l-FKNK, għal-bosta snin. Dan il-proġett pilota jikkonsisti fit-tnissil fil-maluq u tluq fis-selvaġġ tal-Barbaġan, mod li din it-tajrek speċjali terġa' sipposta fl-ekosistema tal-Gżejjer Maltin permezz tar-rintroduzzjoni li sewwet ta' dan il-proġett. L-FKNK ngħatat somma mill-fondi tal-konservazzjoni tal-Għasafar Slavaġ, fondi allokati mis-Segretarjat Parlamentari għall-bidja sajt u drittijiet tal-annimali. L-istrutturi ddisinjati minn esperti tal-FKNK se jkunu faqla li tmiss mar-razzett u b'mod li ma jistonawx mal-ambjent tal-madwar. Bħalissa dawn qed ikollhom l-attenzjoni kollha mistħoqqa kuljum b'mod li jiġi assigurat l-aqwa benesseru tagħhom. Eventwalment il-friħ se jgħaddu minn proċess speċjalizzat li diġà jseħħ b'suċċess f'pajjiżi oħra u permezz tek jiġu introdotti mill-ġdid fil-kampanja tagħna.